Akkit, bla dubju l ewwel impenn li kellek meta l-ħaq President ili ġib li stabilità fit-tim. Taħseb li nnexxielek? Fimni, kienet kif taf inti kienet triq twila biex nġibu stabilità kemm fit-tim u fil-klabb fil-fatt. Fimni taqt ma jinnexxielek jew tkun kuntent 100%. Imma considering is-sitwazzjoni li konna fija. Naħseb li l-lum qed nieħdu naqra frott tagħha. Ċertu għamilna ċertu changes fit-team ta' players. Forsi ħafna bdew jibżgħu mit-tibdil għax it-tibdil iġib ħafna ansjetà wkoll. Imma għax ċertu key players li m'għadhomx magħna forsi xi kultant tibda taħseb li huma irreplaceable, ġibna sit players mal-klabb. Kif tafu ġibna sit players vera kontent bihom, ġbiri il-coach vera kontent bihom. U fil-fatt il-coach milux għaddi komment li jħossli l-iskwadra hija aktar b'saħħitha llum, iktar milli b'saħħitha iktar kompluta milli bdejna l-kampjonat biha. Ovvjament, bħala klabb kellna tragward ukoll kombinazzjoni għadni ġej mill-laqa mill-MFA u d-diskodejna fil-font il-Financial Fair Play u din hija ċara serja ħafna, speċjalment dis-sena 2012 u bħala klabb wieħed mit-tragwardi kien li nimpruvjaw is-sitwazzjoni finanzjarja tagħna. Nista' ngħid impruvjajniha ħafna is-sitwazzjoni finanzjarja kif ħabbart fir-rally li għadda il-ġimgħa l-oħra. U ovvjament tragward bħala klabb huwa li mingħatt amministrattiv illi nibqgħu nimpruvjaw għasamilu. Ovvjament it-tragward assolut huwa li ma jkollniex natu sal-aħħar ta' mejju. Kejdi t-tragward primarju li kellna ntlaħa li niġu mal-ewwel sitta. Min hawn il-qudiem il-fejn ħanħarsu kif? Ifimni aħna tragward li jmiss huwa l-Ewropa, bla dubju. Konna sfinturati naqra fil-polza ta' trofi, ma tantx taħsinna l-fortuna li ġejna mal-belt, tant kmini, għax kelli high hopes ta' trofi. Biss it-tragward tagħna issa huwa l-Ewropa żgur. Jien għamilt tragward il-coach għatlu third place huwa għandu jkun. Second or third place, tajdli second hija ma. Għaliex għax kif ġew il-Polot issa jekk il-belt jitraw ma nħibs is-semifinal, għandna problema għar-raba' post ukoll. Allora bil-forsi tragward tagħna qed ikun it-tielet post. Ovvjament in-dinim time ukoll qed nagħmlu xi tibdiliet żgħar, forsi qed inħabbarhom illum għadni mat-tiel ħadd qed diskutejna mal-coach, imma fis-16th March ħajasal physical trainer professjonali magħna. U fil-fatt palissa l-coach qiegħed il-Bulgarija, għandu xi laqgħat miegħu. Ħajġi fis-16th March u ħajġi ġimgħa tiegħu u l-idea hija li f'dawk il-ġimgħatejn issessjaw u ovvjament huwa bniedem l-esperjenza kbira, kien xi seba' snin magħluqha ma' Bursa fiha, ġifieri għandu ilu xi 25 years da involut top flight football. U affukat biss fuq football, daħaj qed nisperaw li jekk naslu f'arranġament miegħu jisir full time mal-klabb dar-raġel u ħajkun qed joħsieb kemm il-fiżika tal-kbar ukoll tan-nursery. Jiġifieri ħajkun involut fin-nursery. Jiġifieri dak apparti tragwardi li huma importanti qed naħdmu ħafna l-futur tal-klabb ukoll. U għalhekk qed insemmi n-nursery ukoll għax qed ninvolvi kull deċiżjoni li qed nipprova nieħu. Qed nipprova ninvolvi lin-nursery fiha għal ġid ovvjament tas-sema għaddis. Hemm ħafna potenzjal fin-nursery, naħseb da ħajkun il-physical trainer ħajkun a very important addition to the club. Jekk minister żballa u Malta, apparti tal-MFA, jekk minister żball il-belt biss jekk għandna wieħed. Qed aħna nkunu ġifieri t-tieni klabb li jkollna physical trainer. Lo seto grazie. Thank you.